L-avukat Nadine Lija, il-mara ta' iben l-avukat tal-Partit Laburista Paolo Lija, aktar se tinħatar maġistrat fil-qrati ta' Malta biex tieħu post l-imħallef Antonio Mizzi fil-bank tal-ġudikatura, e kif dan tal-aħħar mistenni jirtira minħabba li laħaq l-età tal-irtirar. Dan kien irrapportat fil-Gazzetta The Malta Independent on Sunday. Għal daqstant, minn barra l-ħatra ta' Nadine Lija l-maġistrat, wieħed jew waħda mill-maġistrati preżenti mistennija jinħatru fil-kariga ta' mħallef biex imlew il-post battal minn Mizzi. Il-Gazzetta rapportat ukoll kif numru ta' sorsi legali li huma informati sew dwar x'qed jiġri fil-qrati Maltin qalu li l-ħatra tal-mara ta' iben l-avukat tal-Partit Laburista hija mistennija sseħħ fil-jiem li ġejjin. Fl-aħħar żmien, l-avukat Nadine Lija okkupat diversi karigi tal-gvern fosthom bħala konsulenta legali għall-Ministeru tal-Ekonomija u bħala chairperson tal-Kumitat maħtur taħt lat dwar in-negozji tal-familja, it-tnejn li huma taħt il-Ministru Chris Cardona. The Malta Independent on Sunday semmit kif mistoqsija parlamentari lura f'Ottubru 2013, ftit xhur wara li tela fil-gvern il-Partit Laburista, sar magħruf li l-avukat Nadine Lija kellha salarju ta' 33,000 euro fis-sena fil-Ministeru ta' Chris Cardona, 20,000 euro oħra bħala paga ta' esperta u 2,000 euro oħra fis-sena bħala benefiċċji għall-ispejjeż. Aktar tard il-Ministeru kien ippubblika d-dettalji ta' pagi li tħallsu lill-konsulenti fejn sar magħruf li l-avukat Lija kellha salarju ta' aktar minn 60,000 euro fis-sena. Min-naħa l-oħra l-kunjatu ta' Nadine Lija, l-avukat Paolo Lija kellu bosta każijiet tal-Partit Laburista fosthom ta' Chris Cardona fil-kas tal-Burdell fil-Ġermanja. Għal daqstant, jekk l-appunt ta' Nadine Lija bħala maġistrat verament iseħħ kif irrapportat, se jkun miftiem bħala appunt politiku ieħor fil-ġudikatura.